U xtaqt jiena illi tidher din il-materja dan li quddiem il-kumitat tiegħi propju għal dawk ir-raġunijiet li semma l-Onorevoli De Marco. Biex għall-ewwel darba f'dan il-pajjiż dan is-settur kruċjali u s-sinsla ta' pajjiżna jola l fuq mill-partiġjaniżmu u aħna ikonna l-esperti qudiemna il-koll li aħna rappreżentazzjoni miż-żewġ naħat tal-Kamra biex għall-ewwel darba aħna nkunu nistgħu nistaqsu direttament u niġu mwieġba mod dirett ħal id-deċiżjoni aħħarija li fl-aħħar mill-aħħar ħadd ittieħed bil-mepa nhar it-tnejn jew meta ħajkun il-hearing, tkun deċiżjoni illi aħna nkunu diġà bilna ftemna fuqha mela ejja nippruvaw nisimgħu il-pariri tal-esperti ta' minnu professjonista f'dan il-qasam biex flimkien naslu u nserħu l-imħuħ tan-nies illi sfortunatament jafu x'iridu, jafu fejn rridu naslu, imma huma nkwetati ferm meta jibdew jisimgħu studji kwotati illi ma jaqblu xejn ma' xulxin, meta jibdew jissuspettaw illi mhux fil-verità se jsir dak li hu neċessarju u l-aktar utli għall pajjiż, imma jista' jkun li jkun se jsir xi ħaġa li minfloka tista' ssir xi ħaġa aħjar.